F'dokument ta' 8 paġni l-Assoċjazzjoni tal-Piloti appellat lill kummissjoni Ewropea biex tapplika kunsiderazzjonijiet raġonevoli meta tiġi biex tieħu deċiżjoni finali dwar jekk jistgħux jingħataw sussidji lill-Air Malta bħala parti minn pjan ta' ristrutturar. L-ALPA qalet li l-pożizzjoni ġeografika ta' pajjiżna fil-periferija tal-Ewropa tikkawża problemi ta' aċċessibilità u għalhekk Malta hija dipendenti fuq trasport bl-ajru. Qalet li l-Air Malta hija linja tal-ajru żgħira b'10 ajruplani inqas minn 0.2% tas-suq Ewropew. Għalhekk huwa ferm diffiċli biex tiddiversifika s-servizzi tagħha u għandha bżonn profitti ikbar minn tal-linji tal-ajru oħra biex tibqa' sostenibbli. L-Assoċjazzjoni tal-Piloti Maltin qalet li tul is-snin il-Gvern impona politika li jimpjega aktar nies minn kemm hemm bżonn u għalhekk kienet dejjem fi żvantaġġ kompetittiv ma' linji tal-ajru oħra. Apparti l-ħidma kummerċjali l-Air Malta taqdi rwol soċjali b'rotot li mhux neċessarjament ikunu vijabbli ekonomikament. Dawn il-fatturi tgħid l-ALPA għandhom jiġu kunsidrati qabel jittieħdu deċiżjonijiet iebsa bħal tnaqqis fir-rotot li fi kliem l-Assoċjazzjoni se tagħmel il-linja nazzjonali tal-ajru aktar vulnerabbli. L-ALPA temmet tgħid li l-każ tal-Air Malta huwa uniku partikolari u għalhekk kull miżura għandha tittieħed biss wara li jkun żgurat li mhux se jkun hemm żieda fil-qatt li ġġib effetti ekonomiċi u soċjali negattivi fuq il-pajjiż kollu.